fit-8 ta' Ġunju b'umiltà nitolbok biex l-ewwel ħaġa toħroġ tivvota. Imma t-tieni fdana b'din ir-responsabilità u dik ir-responsabilità aħna ndawruha fiduċja f'ħidma għalik fuq livell lokali u fuq livell Ewropew biex bekk inti f'pajjiżek Malti u Awċi gburi tkun tista' tgħix il-kwalità tal-ħajja illi jixraqlek. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li saret il-ħadd filgħodu fl-Imsida fejn matula semmew diversi temi fosthom l-għoli tal-ħajja, l-edukazzjoni, is-saħħa kif ukoll l-infrastruttura. Bernard Grech qal li l-gvern ta' Robert Abela huwa gvern bla pjan u bla direzzjoni għal pajjiżna, iżda l-Partit Nazzjonalista għandu is-soluzzjonijiet fost l-oħrajn għal pjaga tal-għoli tal-ħajja. Hawnhekk huwa enfasizza fuq l-importanza li l-kola ma tkunx intaxxata kif ukoll li jkollna mudell ekonomiku bbażat fuq il-kwalità flok fuq il-kwantità. Għandna pjan għall-għoli tal-ħajja ukoll. Issa l-gvern ma jridx aħna ser inkunu qegħdin neliminaw it-taxxa minn fuq iż-żieda għall-għoli tal-ħajja li le mhux aċċettabbli illi Robert Abela jibqa' jisirqek billi joħodlok it-taxxa anki fuq dik iż-żieda illi ngħatat lilek biex tgħinek, biex twiżnek. Bernard Grech qal li l-Partit Laburista sar partit li jisraq l-ispazji miftuħa u huwa evidenti aktar minn qatt qabel li m'għandux pjan huwa saħaq li huwa biss il-Partit Nazzjonalista li jista' joffri stabbiltà f'pajjiżna u li qiegħed jgħin lil ħaddiem. Aħna mhux niġġieldu ma' min irid jinvesti. Aħna nikkollaboraw ma' min irid jinvesti. Aħna nejnu lil min jinvesti flusu. Aħna narfu x'inhuma id-diffikultajiet ta' min jinvesti flusu. U minflok aħna nħallu ħalriħu u jispiċċa iktar jaffeċ u jabbi lin-nies bil-piżijiet tal-prezzijiet iktar għoljin tal-li nejnuh u ntuħ tax credits biex inkunu nistgħu nejnuh iżomm il-prezzijiet stabbli. Dik hija l-istabbilità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-settur tas-saħħa jinsab arkub teħ pazjenti fil-kurituri u dewmien esaġerat fl-emerġenza. Bernard Grech fakkar kif anke hawnhekk il-Partit Laburista mar lura minn kelmtu hekk kif l-istar Biswit Mater Dei għas-saħħa mentali akuta mhux se jsir. Weda li semmiet f'budget wara l-ieħor iżda issa sfumat fix-xejn. Apparti minn hekk Bernard Grech qal ukoll li f'pajjiżna għandna kriżi fis-settur tal-enerġija dan fil-waqt li fakkar fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista fuq dan is-suġġett. Il-Partit Nazzjonalista mhux biss aħna l-pjantana varajnieh 3 snin ilu, imma ser inkomplu anke ntejbu fuqu. U l-pjantana anke f'dan is-sens. Aħna qegħdin ngħidu it-tieni interconnector. Aħna qegħdin ngħidu illi se nkomplu anke ninvestu f'enerġija alternattiva. Ser immorru għat-turbini tar-riħ għaliex illum għandek teknoloġija li tista' anke tinvesti fil-Baħar Font. Dawn għalunna 3 snin ilu se jagħmlu t-turbini tar-riħ? Rajtuhom x'imkien? Le, għax dan huwa gvern tal-PR itellalek ir-ritratt, jurih kemm hu sabiħ u ma jwettqux. Giulia Falzon, għal Net News.